l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. U għall-istedina ta' Djaknu, Fader Chris Ellul, morru ngħixu fil-paċi ta' Kristu, jalla din il-paċi tal-lum eżis telespettatori eżis-semja, inwasluha aħna bl-attaġġjamenti tagħna, bil-kelma tagħna, bl-eżempji tagħna. Jiena ma fadalli xejn fuq tagħna l-innu li qed jitkanta Joy to the World, nfakkarkom mill-Chamber Choir mill-Kor Sinemakula ta' Ħalsaf immexxi minn Tony Pace. Nastu fit-tmim ta' din ix-xandiera televisiva l-Qudiesa, però naturalment ix-xandier ħajbqa' għaddej il-ġurnata kollha hawnhekk fid-Data ta' Providenza f'dina il-ġurnata ta' ġenerożità. Fisem it-tekniċi kemm radiofoniku kif ukoll dawk television, Franzara jingrazzjakom tal-attenzjoni, nawguralkom il-festa tajba u fuq kollox mill-ġdid is-sena tajba.